Tarxien Rainbows kisbu l-ewwel rebħa tagħhom tal-istaġun dan wara li huma jilbu l-Ħamrun Spartans bl-iskor ta' 3-2. Kienu Ħamrun li fetħu l-iskora kif kontrattakk mibdi minn Nikolaj Mikallef fis-seba' minuta dan kompla Lane Suarez biex xuttiju d-istena tal-ġewwa jitkompla minn Andre Cicluna. Ħamrun kellhom ċans tad-depp li jiddoppjaw meta fruxxu minuta nagħtaw penalti wara li Muscat mess il-ballun bidu fuq xut ta' Nikolaj Mikallef. Iżda 11 metru xut ta' Elton Suarez kien salvat mill-goalkeeper Briffa. 20 minuti minn tmiem l-ewwel taqsim ma tarxin kisbu l-gow ta' dominazzjoni personali ta' Alex Andrić li wara li darma żewġ players spara għar-roħna tax-xibka. 3 minuti fit-tieni taqsima u tarxin imorru fil-vantaġġ. Kien Mambuana li saraq ballun f'nofs il-grawnd qassam lejn Alex Andrić u dan wara li avvanza spara xut minn tal-fil kaxxa li jgħeleb lil Bartolo. Fl-74 minuta Ħamrun kisbu l-gow ta' dro e kif minn frikik ta' Cinquini kien Leone li daħal tajjeb u tefa' il-ballun fix-xibka. Iżda l-ferħ tal-Spartans dan biż-żewġ minuti għaliex Andrić b'xut sabiħ sab ir-rokna tax-xibka u waqgħat hat-trick personali. Riżultat finali Ħamrun Spartans 2 Tarxien Rainbows 3 ikkontrolla din il-logħba referi Alex Johnson, il-plejer ta' Tarxien Rainbows Alexa Andrić ġivutat bħala l-BOV plejer tal-logħba.